Fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar il-pjan tal-Partit Laburista li wassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma kif ukoll għal arja aktar nadifa. Pjan li jista' jitwettaq wara li fost l-oħrajn il-power station ta' Dellimara tinqalep għal gass u wara li jinbena unit ġdid minn kumpaniji mis-settur privat, unit li jiġġenera l-elettriku bil-gass. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi l-ewwel ipprova jqajjem mistoqsijiet u dubi dwar kemm il-privat se jkun interessat fil-proġett tal-Partit Laburista, iżda aktar tard spiċċa jistaqsi jekk il-Partit Laburista u wiex diġà miftiehem ma' xi ħadd mill-privat biex jingħata dan il-proġett. Min-ngħatija u s-sibt wara nofsinhar il-mexxej Laburista Joseph Muscat spjega li kien hemm numru ta' kumpaniji mis-settur privat illi diġà uraw l-interess tagħhom fil-proġett tal-Partit Laburista. Hemm numru sostanzjali ta' kumpaniji li uraw b'mod ċar l-interess jien xi chief executive officer tagħhom. Il-kumpaniji interessati huma kemm Maltin kif ukoll barranin. Imma naħseb li hemm li nista' nkun sejf li ngħidu li kien hemm numru ta' kumpaniji li qegħdin juru interess fis-sens mhux li jiġu għandna biex jistaqsu jew barranin. Hekk hemm Maltin u hemm barranin u x'li qegħdin. Joseph Muscat spjega li dawn il-kumpaniji talbu lill-Partit Laburista biex jiltaqa' magħhom u jiddiskutu dak li tiġi propost. L-istess talba għal Joseph Muscat għamluha wkoll lill-Gvern.